jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Biswit il-kwadru titolari li jirrappreżenta t-twelid tal-Madonna u l-assedju l-kbir tal-1565, sibna lil Christopher Bartolo Medi iħejja l-qoddisa li kien imiss fil-Knisja Arċipretali tal-Mellieħa il-post tax-xogħol tiegħu għal dawn l-aħħar 48 sena huwa spjegalna kemm xogħlu huwa tant tal-qalbu. Beda minn età bikrija ħafna meta Christopher beda jmur ix-xogħol ma' missieru li qablu kien ukoll is-sagristan tal-Knisja tal-Mellieħa iddedikata lil Marja Bambina. Ħutu li kienu akbar minnu kienu jixalu jitfu x-xamat, idoqqu l-qniepen, jiranġaw is-siġijiet u jħejju għal-festa ta' Marja Bambina fost oħrajn. Dak iż-żmien kien għadni żgħar ħafna, kien niġi ma' ħuti għax ma nistax ma nsemmix il-ħuti. Ħuti dak iż-żmien kienu jnatfu l-Knisja u kelli żewġ sibbien oħra wkoll dilettanti jgħinuh fl-armar għax kien daqsxejn ukoll kbir fl-età u jiena speċi kont innewwilhom xi affarijiet żgħar. Dak biss kont nagħmel. Minn hemm il-qudiem bdiet in-namra tiegħu għal xogħol fil-Knisja bħala sagristan. Għatta 6 snin imur ta' kuljum jgħin lill-missieru. Imma kif ħassu meta fost ħutu kienu li ġifdat bħala sagristan il-ġdid tal-parroċċa tal-Mellieħa flok missieru. Għall-ewwel ngħid il-verità kont jisni bżajt naqra għax kien għadni żgħir. Kelli biss 18 sena. U li nqum filgħodu għax l-ewwel snin kelli tiftaħ il-Knisja fl-4 ta' filgħodu u fl-4:30 siddoq il-Paternoster u kien ikun hawn knisja nies kollha xjuħ u jien kont kważi li żgħar minnhom. Allura kont nagħmel ħilti biex inqum missieri miskin dejjem kien jiġi miegħi, però drajt. Imbagħad komplajt jien. Għall-ewwel konna suppost ħallna biex nipprattikaw u fil-fatt għaddew dan is-snin twal kollha. Tlabnieh jgħidilna jekk tul dawn l-aħħar 48 sena ta' sagristan kienx hemm xi esperjenza li tibqa' minquxa f'qalbu għal ħajtu kollha. Meta proprja lejlet il-festa ta' Marja Bambina kien ġie Monsignor Arċisqof Charles Xikluna u f'dik il-lejla, f'dik il-quddiesa wara li spiċċa kollox, ħabbar li l-Knisja tal-Mellieħa ħassir Knisja Arċipretali. Kienet esperjenza mhux għalija biss għal kulħadd fejn tara knisja pakkjata bin-nies lejlet il-festa u tant apprezzaw dan il-ġest mingħand l-Arċisqof. Dak jisu kien wieħed mill-iżjed momenti li kont ferħan għax f'minuta Alla li ħadd ma kien jaf x'hemm l-ewwel, f'minuta daqqajna niepel u l-komplament. F'dawn is-snin kollha Christopher Bartolo stqar li dejjem sab rispett u mħabba mill-parruċċani u ta' dan xtaq li jroddilhom ħajr.